Kaos sħiħ fl-Awtorità tal-Integrità fl-Isport magħrufa bħala AIMS dan hekk kif fl-aħħar sigħat kien hemm numru ta' riżenji. Dawn ir-riżenji waslu wara rapporti fil-midja dwar l-eks deputat Laburista Jean-Claude Micallef illi ftit ta' xurilu tpoġġa fit-tmexxija ta' din l-awtorità bħala kap eżekuttiv. Dawn ir-riżenji huma ta' chairperson tal-AIMS l-imħallef irtirat Antonio Mizzi u anke Frank Camilleri li huwa direttur fil-bord tal-AIMS u s-segretarju tal-istess bord. Fl-ittra tar-riżenja illi ingħatat lill Prim Ministru Robert Abela intqal illi fl-awtorità hemm nuqqas kbir ta' rispett. B'Mizzi u Camilleri jippuntaw direttament lejn il-kap eżekuttiv Jean-Claude Micallef. Ir-riżenja waslet ukoll b'email għand il-Ministru Clifton Grima u s-Segretarju Permanenti Matthew Vella. Jidher illi l-bord kien urtat ferma l-fatti li Jean-Claude Micallef meta nħatar CEO ta' din l-awtorità kien iddikjara li ma kellu ebda proċeduri ċivili jew djun ma' individwi, xi ħaġa illi ġiet imgidba minn artiklu ppubblikat fl-aħħar jiem mit-Times. L-artiklu fil-fatt kixef kif Micallef kellu jagħti mal-20,000 euro. Apparti dan hemm ukoll il-każ ta' Jermaine Brincat li jidher illi għadu jagħmel xogħol għal kumpanija privata ta' Micallef bl-akkuża tkun li dan mhux jinħlif konflitt ta' interess. L-istess Brincat kien iddaħħal mal-Awtorità tal-Integrità fl-Isport minkejja li hu kien tkeċċa għal omru mill-futbol fuq każ ta' match fixing.